T-nanniet ħajinkwetaw ħafna iktar għala, għax wan għandhom l-esperienza. Tu jafu xizballi għandu għamlu huma diġa. U tri ħafna drabi kunu jħobbu nepotijiet kważi iktar minn tfal tagħhom. Stess jgħidu għal-nas. Jien ma nafx m'għandix nepotijiet sissa. Le, jina nkonferma bommi ġifiri, kont il-favorit, mistassa niqaf neżisti għal-ommi. Wala ħallejt il-nepotija. Isu u kol ommi bizmin i kalmat naqra, allura saret iktar ikolla ċans biex dil-ġentilezza li jettallu-dija li għanti, biex ta' isom meta jikbru, iktar ikollhom ċans li memx għalfej kunu daqstant id-disciplinati, taf kif, fil-kas ta' t-tifla tijaj, forsi t-tifla tijak għanda kem 6 xhur? 8 xhur. Ivri, issa aktar maħat ikber, it-tifla aktar ħatkun trita affarijiet. In-nanniet iktar ħajkunu jridu li dawk l-affarijiet tuħom la biex jarawa kontenta, id-disciplina, unbat meta f'moħħom jibdew jikkompetu tiġi d-dillema bej id-disciplina u jaraw il-nepotija kontenta, dejjem terbaħ il-nepotija kontenta. Umbat taqafu ek li jizzom id-disciplina tkun l-antipatku u għaxirna tħalli li namel li tiġri it-tifla tijaj regolarment, li ġvi tipo najdila le, daqsek tablet, I want to go to nanna. Kont namela man nannu jena, darba niftakar. Nannu Fredu Simarju. Omma għazli ma tistax tikol ħelu l-lum. Le, memx. U konna morru qabel aħna ommi jitnadda fid-dar u għek tejnu t-lessiru li kien. U ġiju, id-dar, Krist, nannu, trejt ħelu.